Doktora Bela, xtaħseb li għandhom ikunu il-prioritajt ewlenin fil-rati taħna biex jissir ġustizja fil-ħin u b-mota L-ewel ħagġa fil-fematija għal-aspet loġistiku. Il-rati taħna jistajdu l kħil-ġudikanti u kol-min jaħdimem jemnu għazgbir ta' rizorsi umani kem fdik li riċerka u kifu kol fdik li għappoċ għal-ġudikatura. U għanki għal-amministrazzjoni sħiħa tal-qorti. Hemm defiċenzi għbar, inna snin niġdu l-attenzjoni fuqom, għabbel ma jġu indirizzati daw id-deficienzi, innutli tamil proposti ta' sostanza, għax jisu għandek bodi ta' karrozza ar magna.: Id-dewmi fċertu kawzi u ma partem il-problema, kem taħseb li għafaċli jgħu kalla diffiċli jgħu instabu soluzjoniet biex jissir riforma effettiva. L-ewel nisir jgħu nirkonuxi ħagġa wahda, li jgħu jissa jgħu sebo nara differenza kbira bej l-ammont ta' kawzi jgħu pendenti jissa u li kien jgħu fizmin li punt, l-lum il-kawzi ma domx jgħu mu daqsek biex jiġu deċiz daqs kem kienu qabel. Però pero għatemħafna jonqos xesir. Fost oħrajn fil-firmatija għandu jkunem distribuzzjoni tajba ta' xol fost il-ġudikanti, nemmen li għandu jkunem fil-ġudikanti, u lazla tal ġudikanti fil-firmatija għandat tkun ma' fuq il-kompetenza tal-materji differenti taħħom. A -parte dan jena nemmen u li wieħed jista jgħame inċentivi l-nis biex meħklux l, me, l orti ma' jiprufaw isolvu l-problemi taħħom barra l orti Taħseb li l-ġudikanti f'pajjiżna għandhom jibqgħu jiġu magħżula mill-politiċi? Jien għadem m'inti li snin nikteb illi lażat tal-ġudikant m'għandix tkun f'idej il-politiku. Però din hija marbuta ma' riforma ħafna ikbar minn hekk. ma tkunx magħżul l-għażla tal-ġudikant mill-politiku, minn min għandha tkun. Din hija marbuta ma' riforma fil fematija tiegħi radikali fil-Kostituzzjoni. Jiena nemmen il l-figura tal-President għandha tissaħħaħ, tiġi maħtura b'kunsens fil-Kamra, jiġifieri mux mażula b-sempliċi maġoranza u forsi wieħed jifem li l-azla ta' ġudikanti tkun marbuta ma din il-tibdila radikali fil-Kostituzjoni.